Il-wara nofsinhar it-tajjeb li ħbib kollha tagħna li ssegwu dan il-programm fuq YouTube. Iva, llum minix mejjed. Għax tgħidu da xi mejjed, ma fortunatament ix-xemx ħarġet fuq Ruma wkoll fl-aħħar. Mela wara l-ewwel programm kif ukoll it-tieni programm rajtuni ftit dawn, kelli ftit raġuni ma llum mid-dera ix-xemx fl-aħħar forsi tibda tiżreġ fuq Ruma. Insellem ukoll għall-editur tagħna li smajt li issa wkoll ħajbdew daqsxejn simpatija għat-tim Ruman, issa għandu tnej u ex Benjamini tiegħu għandu l-Mourinho u apparti minn hekk għandu issa lil-Lukaku u ngħaddu mela għad-draw tal-Europa League li kellna llum wara nofsinhar. It-tim ta' Roma li kien f'pot 1 ġifieri bħalma kienu Liverpool u timijiet oħra dawn ikunu timijiet seeded minħabba l-fatt li l-UEFA hemm sistema ta' punti u dan iktar mat-tim ma jmur tajjeb dawn iktar ikollhom punti allura meta ħejġu f'dawn is-seedings huma ħajkunu mal-favoriti. U naraw li l-polza tar-Roma fil-grupp magħhom ħajkun hemm Slavia Praha, FC Sheriff Tiraspol u Servette. Kelli nitkellem fuq dil-polza on paper għax il-futbol kif nafu, hemm il-futbol tal-on paper u l-futbol li jott il-futbol tal-ground. Fil-fatt kif rajna s-sena l-oħra Roma kellhom momenti diffiċilissimi ma' timijiet li bil-kemm jissemmew, iżda wasalna final u l-eżitu tal-finali kulħadd jaf x'kien. Mussa nkompli naqret fuq dak il-finali biss inħares b'ottimizmu għall-istaġun li ġej. Mela, bħala polza kellek tgħidli Karl taħseb minn din il-polza. On paper nerġa' nsemmi ma jiswa xejn imma kellek tarhom naraw li mhux xi grupp jibes imma huwa grupp li Roma jistgħu jirbħu faċilment u nispera li speċjalment li l-aħħar żewġ logħbiet ma jkunx hemm it-taqtieħ ta' qalb imma nkunu diġà għaddejna l-grupp meta tqis l-iskwadra ta' Roma issa reġgħet komplet tissaħħaħ bl-innest ta' Lukaku u apparti minn hekk għandna issa wkoll ċerta esperjenza f'din it-tazza li l-esperjenza hija fundamentali speċjalment meta qed tilgħab fl-Ewropa. Rigward il-polza ninsab ottimist ħafna u nemmen li r-Roma għandhom jikkwalifikaw minn dan il-grupp b'mod faċli u nispera ħaġa ma li ma jaħdu xejn for granted. Insellmilkom u nawguralkom il-weekend tal-futbol it-tajjeb.